il-qorti għattini darba tat raġun lill-poplu, lill-Partit Nazzjonalista li jitlob li r-rida tal-poplu tiġi rispettata. Naturalment, din hija rebħa għad-demokrazija, irridu nirremarkaw ukoll illi l-qorti ordnat lill kummissjoni Elettorali li tagħmel dawk ir-regolamenti neċessarji biex dan li ġara ma jerġax jiġri. U dan huwa sodisfazzjon kbir għalina. X'tib ta' regolamenti ngħidu irdu tinbidel il-Kostituzzjoni, tinbidel il-mekkaniżmu? Dak illi qed tgħid il-qorti hija fil-ġeneralità tagħha ma żgur illi fil-liġi elettorali il-Kummissjoni għandha tikkoreġi l-iżball u allura li qed tgħid il-qorti illi il-poteri li għandha u jekk m'għandix li tista' tagħmel ir-regolamenti tara li żball bħal dan li finalment aċċettat ukoll il-Kummissjoni Elettorali bl-iżbalji tagħha tara li żball bħal dan ma jerġax iseħħ. Jekk hemm il-possibilità fil-emendi fil-liġi, aħna ngħidu li m'hemmx bżonn emendi fil-liġi ma pjuttost regolamenti tal-Kummissjoni Elettorali, ma jekk hu meħtieġ anki emendi fil-liġi, ovvjament dan wieħed jista' jħares li anke f'dik id-direzzjoni. Naħseb dik hija kompetenza tal-Kummissjoni Elettorali li tittara, ovvjament hemm proċedura ta' kif wieħed japplika il-mod kif taħdem il-proporzjonalità stretta fil-Parlament biex tirrifletti il-numru ta' siġġijiet biex tirrifletti il-numru ta' voti li jkunu ġabu żewġ partiti eletti fil-Parlament u allura wieħed irid japplika il-dispożizzjonijiet kostituzzjonali. Wieħed minnhom huwa Edwin Vassallo, ovvjament dawk li jkunu next in line. Fir-reazzjoni tiegħek Dottor Abela qal li b'did-deċiżjoni l-Kostituzzjoni qattajniha biċċiet, fis-sens li l-elezzjonijiet m'għadhomx isiru taħt il-Kostituzzjoni imma intilef il-kontroll. Naħseb illi dak li qal il-kollega Dottor Tony Abela hija biss opinjoni tiegħu, il-Kostituzzjoni ma qattajniex biċċiet, hawnhekk aħna għamilna kawża dwar il-vjolazzjoni ta' dritt fondamentali tal-bniedem, jiġifieri ta' nuqqas ta' free and fair election u dik kienet id-deċiżjoni illi iddeċidiet fuqha din il-qorti għat-tieni darba. Nafu li l-ewwel darba kienet ġiet annullata fuq punti proċedurali, imma il-kawża li kellna llum mhijiex kawża taħt il-Kostituzzjoni u taħt il-liġi ma fuq dritt fondamentali tal-bniedem taħt il-Konvenzjoni Ewropea fejn il-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg, Frederica Zoppardi u Edwin Vassallo ħassew fisem l-elettori tagħhom kollha illi dritt tagħhom ġie vjolat u dak kienet id-deċiżjoni li tat din il-qorti. Ma naħsibx illi qattajna il-Kostituzzjoni biċċiet, anzi saħħaħna id-dritt fondamentali tal-bniedem.